Il-pagi f'Malta għadhom relattivament baxxi meta komparati mal-istil ta' ħajja li qed ngħixu u l-mezzi kif inwiżnu dak l-istil ta' ħajja għadhom batuti. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella f'konferenza tal-aħbarijiet fejn l-Unjen preżentat il-proposti tagħha l-Budget 2023. Il-pagi f'Malta għadhom pagi relattivament baxxi meta komparati mal-istil tal-ħajja li qegħdin ngħixu fiha. U allura waqt li l-istil tal-ħajja huwa stil li huwa avvanzat il-qoddim u tikkomparah mal-aqwa pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, imma il-mezzi ta' kif inwiżnu dak l-istil għadhom batuti. Joseph Vella insista li hemm preokkupazzjoni fost il-middle class fejn spjega kif din il-faxxa nispiċċaw innaqru minnha. L-UHM qed tipproponi wkoll li l-ħlas doppju fil-ħdud ikun għal kulħadd kif in-nuqqas ta' dan qed jiġi deskritt bħala inġustizzja sikta. Joseph Vella saħaq illi l-ħlas tal-bolla m'għandux jibqa' ntaxxat iżda t-taxxa tittieħed fuq l-ammont ridott illi l-ħaddiem verament ikun se jkollu fideh. Vella qal li tkabbir ekonomiku f'Malta għandu jkun ibbażat fuq il-kwalità u mhux kwantità kif insista li pajjiżna ma jiflaħx aktar għal żidiet fil-popolazzjoni. Huwa saħaq li hemm bżonn li l-Gvern jieħu rendikont ta' kemm l-infrastruttura tal-pajjiż qed tiflaħ il-pressjoni fuqha u qal li l-budget ta' nhar it-tnejn mhux kwistjoni ta' x'se jiġri fis-sena d-dieħla iżda x'legat se nħallu warajna għal ġenerazzjonijiet futuri. Joseph Vella sostna li hija ferm inkwetanti li żgħażagħ Maltin qed ifittxu triq il-barra minn pajjiżna u insista li rridu nagħmlu dak kollu possibbli biex inżommuhom jaħdmu f'Malta għawdex. Huwa fl-obbligu tagħna li nagħmlu dak kollu possibbli biex iż-żgħażagħ tagħna inħalluhom hawnhekk f'pajjiżna li jagħtu servizz il-pajjiżna għaliex dawn iż-żgħażagħ huma n-nisa u l-irġiel tagħna, il-familji tagħna. U mingħajr dawn iż-żgħażagħ ma tistax tibbaża futur fuq pajjiżna. Intant il-UHM qed tipproponi li l-carers leave ikun ipprovdut bi ħlas u mhux unpaid leave, filwaqt li proponit ukoll li fejn għandek żewġ ġenituri jaħdmu fuq bażi full-time it-tnejn li huma xi ħadd minnhom ikun jista' jnaqqas il-ħin tax-xogħol bid-dritt biex irabbu lil uliedhom għall-ewwel 5 snin ta' trobbija. Vella saħaq illi għandhom dritt illi lil uliedhom irabbuhom il-ġenituri u mhux il-carers fi child care centers. Apparti minn dan kollu huwa insista li issa wasal iż-żmien illi l-Gvern iwaqqaf il-kuntratt ma' Stewart Healthcare. Fejn tidħol il-każ ta' Stewart u l-isptarijiet tagħna, naħseb li l-Gvern wasal iż-żmien li iwaqqaf dan il-kuntratt. U qed ngħid dan għaliex miljuni kbar min-naħa ta' dan il-pajjiż qed immorru għand dawn in-nies. Żgur li nistgħu nifrankaw minnhom anke jekk nifhmu li parti minnhom huma l-pagi. Però żgur li hemm miljuni oħra li qegħdin jinħarġu u li nistgħu nifrankawhom. F'intervent qasir ftit qabel din il-preżentazzjoni l-ekonomista Philip von Brockdorf saħaq li huwa importanti li f'dan il-budget jittieħdu miżuri li permezz tagħhom il-ħaddiema ma jaqgħux lura, filwaqt li qal li mhux jeskludi li jekk il-kola tiżdied għal madwar €10 ikun hemm aktar żidiet fil-prezzijiet.